L-appell biex ix-xemx tkun evitata kien b'saħħtu aktar minn qatt qabel il-ġimgħa li għaddiet bit-temperatura tlaħħaq is-37 grad Celsius. Minħabba sħana wieħed saħansitra jista' jesperjenza heat stroke. Silvana Cremona, First Aid Instructor mal-Emergency Fire and Rescue Unit, spjegati 3 sintomi differenti. Temperatura tal-ġisem ola minn 40 grad li persuna tħossha sturduta jew konfuża u jkollha pols b'saħħtu u mhux normali. Il-persuna għandha tittieħed f'post kenni, jitneħħew kemm jista' jkun ħwejjeġ fil-waqt li tkun rispettata l-privatezza u ssir telefonata lill-emerġenza. Issa, il-step li jkun imissu għalli taqbad, pereżempju xugaman jew l-użar, ix-xarbu u titfgħu fuq il-persuna. Bekk inti jettejn il-temperatura tal-persuna tibda niżma b'mod gradwali. Importanti li nmexxu b'mod gradwali għaliex f'heat stroke it-temperatura tal-ġisem ġa tkun għolja u l-ġisem ikun taħt stress. Ma nistgħux naqbdu nitfgħu silġ pereżempju għax inkunu qed nitfgħu stress ieħor. Il-temperatura, ir-rispons, il-polz u n-nifs għandhom jibqgħu jkunu sorveljati. X'għandu jsir biex ikun evitat heat stroke? Jevitax mhux diretti, speċjalment pereżempju jekk ikunu ħdej il-baħar, forsi jkun hemm dik it-tendenza li torqod fuq il-bajja, forsi fuq ir-ramel għal ħin twil u speċjalment fejn ix-xemx tkun qed tiżreġ. Barra sħana diretta, denjoli teħid ta' mediċini partikolari jew droga u ejja kbira huma wkoll kawżi ta' heat stroke. Importanti li persuna b'heat stroke ma tingħatax x'tixrob jew x'tiekol. Sa nhar il-ġimgħa mistennija temperaturi li jlaħqu massimu ta' 34 grad Celsius.